ħannurikom riċetta li biex tagħmilha iddum inqas minn kemm iddum fil-kju biex tixxi li kellest. Mal-laħam il-forn li kien fadalli fil-friġġ ħanżid 4 ingredienti oħra. U ħanagħmel sweet and sour beef. Mela 5 ingredienti huma daw. Iċ-ċanka msajra l-forn li fadalli mill-bira. Bżaru tal-kulur, basla, bott ananas imqatta kwadru, ftit keċap ta' tadam, ħanibda billi ħanitfa' taġen jibda jisħon mingħajr xejn fih. Għandi basla u ħanqattaħħa kwadra. Ħanqatta l-istess daqs u forma l-bżaru. Lanħoss li t-taġen qabad jisħon. Ħanżid ftit żejt u nitfa' l-ħaxix jibda jsir. Ftit milħ u ftit żar. Ħanaqbad il-laħam u ħanqatta l-istess daqs u forma. Mhemmx għalfejn użaħħa kollha. La darba l-ħaxix jew kulur, inżid il-laħam. Tinsewx daġa msajjar. Nqalbu ftit. Imbagħad ħanżid l-ananas tal-bott bil-meraq tagħha. U ħantih ċans jisħon. Sadan intant ħanżidlu 3 kwarti ta' kikra keċap tat-tadam. La darba saħan, kull ma rrid inneħħi minn fuq in-nar u nservi. Isma' xinjura, inti id-dar tajjeb is-sajjar ta' spiss jew nagħmlu ħafna shortcuts u niklu regolari minn barra? Le, nipprova nżomma qed minimum li nikol minn barra. Inti id-dar is-sajjar jew iktar ma s-sajjar xi lest? Filgħodu fil-għaxija. Filgħodu fil-għaxija full time, mela senjura. Mela, mhux hekk. Ifhimni, mhux għax tikun barra waħażin laqgħa xejn, però aħna kultant naqtaw qalbna tajjeb li nsajru fi ftit ħin. That's good. Kemm isseħodlok ħin 18 plat bħal dan u M'għandekx 20 minutes, 30. sweet and sour beef. F'5 minuti, 5 ingredienti. Toġbok l-idea? Eħe. Allura dar raġunament. 50 ħin. Nistgħu nieklu d-dar tajjeb ukoll? Nistgħu. Nistgħu.